Grupp ta' membri mill-laqda mużikali Banda San Gaetano il-ħadd filgħodu għamlu ġest nobli meta marru jagħtu d-demm. Din l-inizjattiva ġiet imtella għall-ewwel darba u hija l-bidu fost sensiela ta' attivitajiet li ser ikunu qegħdin jittellaw fil-ġimagħtejn li ġejjin qabel il-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun. L-għan ta' din l-attività huwa li tkun involuta aktar il-komunità Ħamruniża, kif ukoll isservi bħala mezz ta' inkoraġġiment għal għaqdiet kulturali oħra f'pajjiżna. L-inizjattiva mill-ewwel intlaqat minn ħafna nies, jiġifieri għax mill-ewwel kif għamilna l-pubbliċità għalija kien hemm ħafna nies li aċċertaw li jiġu wkoll. Li ridna wkoll fiha naraw li bħala festa fil-Ħamrun kemm magħrufin għal ħafna nies li jiġu, ridna noħorġu xi ħaġa minnha lin-nies li jiġu fil-Ħamrun huma nies li jafu wkoll iħennu għal ħaddieħor u ngħinu lil ħaddieħor ukoll. L-attività li jmiss ser tkun nhar l-erba' li ġej bil-ħruġ tal-Vara minn Niċċa. Ta' kull sena l-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun tattira interess qawwi. Ikunu ħafna dawk minn barra l-lokalità li jingħaqdu mal-Ħamruniżi u jkunu preżenti għal marċ famuż tal-ħadd filgħodu. Din is-sena l-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun ser tiġi ċċelebrata nhar il-Ħadd 11 ta' Awwissu li ġej.